Pittura ta' San Juan Battista ħdejn nixxija u li hija attribbwita lil wieħed mill-aktar artisti rinomati tar-Rinaxximent, Michelangelo Merisi di Caravaggio, ġiet mislufa mill-Qraba ta' Vincenzo Bonello lil Heritage Malta sabiex tkun eżibita fil-pubbliku. Il-pittura chiaroscuro li tmur lura s-seklu 17 kienet restawrata fi proċess twil u delikat immens sabiex ġew preservati l-materjali oriġinali li bija hija msawra din l-arti prezzjuża. Fir-restawr li mhux l-ewwel wieħed li sar fuq din il-pittura kien preservat dak kollu li nstab fi stat tajjeb filwaqt li tneħħew interventi preċedenti li ma kinux idonejji mal-pittura, fosthom verniċ li kien jintuża fl-antik fi proċessi ta' restawr. Din il-pittura tifforma parti minn kollezzjoni privata li kienet ta' Vincenzo Bonello. Bonello huwa nnifsu appassjonat tal-arti kien deskritt minn ibnu l-imħallef emeritu Giovanni Bonello bħala pjunier tal-kultura artistika f'pajjiżna u l-ewwel Malti li kien storiku u kritiku tal-arti bi professjoni. L-imħallef emeritu fisser ma' Net News l-importanza ta' dan l-avveniment. L-okkażjoni tal-lum kif spjegajt waqt il-preżentazzjoni għandha żewġ sinifikati, waħda minnhom is-sodisfazzjon kbir li għandi li dal-inkwatru illum mhux se jibqa' privat imma jista' jitgawda minn kulħadd. Għax dak kien verament wieħed mill-iskopi ta' Vincenzo Bonello li l-arti tkun ta' kulħadd. U t-tieni skop huwa li nikkommemora l-memorja ta' missieri. Missieri kien nidem li għamel ħafna għal ġid komuni, ma ġiex rikonoxxut, anzi ġie kastigat, imma b'afek, u dan kien mument ta' sodisfazzjon għaliex b'xi mod sewwejna l-isbilanċ li kien hemm kontra l-memorja tiegħu. Il-pittura issa tinsab esposta fil-Mużew tal-Arti Muża fil-Belt Valletta u tinsab imdendla preċiżament ħdejn pittura oħra din id-darba tal-artist Malti Giorgio Preka li turi lil Vincenzo Bonello. L-opra tal-arti attribbwita lil Caravaggio se tibqa' f'dan il-mużew għal żmien indefinit grazzi għas-suċċessuri ta' Vincenzo Bonello li aċċettaw li jsir dan is-self lil Heritage Malta.